Inselmilkom jiena Karl Xkember nilqakom għal poddata oħra ta' Antenni Suspettużi, poddati mal-awturi ta' żmienna miġjub lilkom minn Penn Malta. L-awtur tal-lum huwa mhux biss prolifiku minkejja li għadu żgħir, imma wkoll għandu l-ħila jaqbes minn ġeneru għal ieħor u bekk jolqot firxa varjata ta' qarrejja, mit-tfal għall-istudenti tal-Malti, għall-adolescenti u l-adulti. Huwa espert tal-letteratura Maltija u apparti li jikteb dwarha jallima fil-Junior College fejn huwa Senior Lecturer. David Aloisio, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina biex kumana. Grazzi Karl, nsellimlek. Tantiħor, David, fejn tinsab bħalissa? Il-Junior College jgħatta fl-uffiċju. Għadni kif l-estate tutorial u ġejt niltaqa' miegħek. Grazzi tal-li għamilt il-ħin, hemmhekk ġifieri fejn tilqa' l-istudenti fejn immaġina tiddiskuti magħhom jew ma nafx ikollokx tutorials magħhom jew jiġu jaraw bil-mistoqsijiet tagħhom. Fejn inti tallem il-Malti, l-letteratura u l-lingwa, le? Iva, mal-kollegi ħbib tiegħi u għadin tim żgħir bħalissa full-timers bija nġu 7, tim żgħir naħseb ħafna minnhom tafhom inti, qegħdin kuntenti, naħdmu nixbdu ħabel wieħed. Karl, aħna nitkellem għalija, ma nitkellimx f'isem ħadd ieħor. Jiena nara bħala missjoni xi drabi li mhux dejjem hija sabiħa li titkellem hekk fuq il-Malti, imma xi drabi kemm li nagħlem il-Malti, lissili iktar minn 25 sena, kemm il-darba ħassejta din. Fl-imma sens missjoni, għamilt perjodu nagħlem anke fis-skola fejn il-lingwa kienet l-Ingliż, il-lingwa primarja, ġifieri kelli studenti verament kienu jibgħatu fis-suġġett. Imma anke llum il-ġurnata, le minkejja li għatu l-Junior College u nkunu f'postijiet fejn nistennew li l-istudenti jitkellmu jaqraw m'għandux problema fil-Malti, problemi xorta jkun hemm, problemi ta' kull tip fejn tidħol il-lingwa u l-letteratura. U kont ġifieri dan suġġett li kont ċertament se niġi għalih iktar tard imma laqaf taħt il-bieb rid ninsaqsik fil-verità l-aħħar ċifri li għadhom kif ħarġu qed nirrekordjaw fl-aħħar ta' Jannar għadhom kif ħarġu ta' iktar madwar kwart ta' tfal Maltin taħt l-10 snin illi l-Ingliż huwa l-lingwa prinċipali tagħhom. Xi tfisser din għalik? L-ewwel net, Karl, jiena ma kont sorpriż xejn. Jien pereżempju għandi tifla ta' 6 snin, u ġifieri dan narah u nisimgħu kuljum. Okay, m'għandix bżonn statistika biex tgħidli dan, jekk tkun qed tosserva x'qed jiġri madwarek faċli tinduna, m'aħniex aħna biss li qed jiġrilna hekk bħala pajjiż u bħala lingwa żgħira. Li dispjaċini li jkun hawn min jinjora l-problema, tajjeb jew inkella saħansitra jgħid li m'għandna ebda forma ta' problema, jien m'iniex dak it-tip, nipprova nkun realistiku kemm jista' jkun. Li l-Ingliż jiddomina b'saħħa u din mhix kwistjoni għax ex kolonja llum il-ġurnata, le hemm pajjiżi li ma kinux kolonji Ingliżi u xorta waħda l-Ingliż dieħel qisu romblu kbir fuq il-lingwi żgħar. Stalina li nagħmlu xi ħaġa. Jiena għall-inqas personalment inħossni responsabbli dejjem irrid nara li l-biċċa żgħira tiegħi nagħmilha qed tifhem imma iva iż-żgħar tilgħin ġenerazzjoni fejn l-Ingliż huwa prattikament l-ewwel lingwa. Jiena u inti l-ġenerazzjoni tagħna nistgħu ngħidu nitkellem għalija li l-ewwel lingwa kienet il-Malti u t-tieni kienet saħansitra Taljan. U t-tielet lingwa kienet l-Ingliż fil-każ tiegħi. Tgħid l-Taljan. Kulħadd jaf minn fejn konna nġibuh it-Taljan. Faċli, le? U dik għandha tkun nitgħallmu naqgħu il-passat, għandha tkun ċavetta anke l-futur għalina. Jiena nisħaq li l-Taljan ġibnieh mit-television, mill-mezzi tax-xandir, ejja ngħidu llum dawk imxew għal mezzi oħrajn tal-internet, le? Nitgħallmu minnha dik l-esperjenza u nafsu ftit fuq il-preżenza tal-Malti online. Tajjeb, ġifieri jekk it-tifla tiegħi l-argument trid tara cartoons, trid tara karattri li tħobbi online, għandha ssibhom ukoll bil-Malti. Ġifieri għandu jkun hemm doppjaġġ, għandu
għandu jkun hemm traduzzjoni tajjeb ta' dan il-materjal kollu online. Min ħajħallas għalih? Il-gvern tajjeb illi jrid joħsib il-lingwa tal-pajjiż. Ma David, minnar ma neħi mill-mertu li għandu jisir xi ħaġa għaliex qed isir veru ftit u xejn, kif sa tikkompeti ma dan il-pluralizmu li fil-tal-ġenerazzjoni tagħna qatt ma kellna meta konna tfal, jiġifieri kellek il-cartoons tarhom biss bit-Taljan u tara ftit fuq il-Malti u probabbli kienu bl-Ingliż. Kellek ġifiri monopolju fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni li l-lum ma ċanna, ġifiri jekk inti għandek tifel jew tifla li dan ħajfittex li jrid fil-moment li għandu aċċess liberu, sakemm mhux qed nitkellmu fl-ewwel forsi fl-ewwel snin, ħajfittxu li jridu, ħajfittxu diski li ma lingwi jridu, kif nistgħu qatt nikkompetu bil-Malti ma' prodotti li qed jaslu fl-oriġinal bil-lingwi li joħorġu fihom. Speċjalment bl-Ingliż li jibdomna. Għax hemm l-oriġinal, u tmur l-oriġinal. Imma ħanwux brak bħala missier issa, jiġu momenti id-dar. Tajjeb fejn it-tifla tkun għadha bit-tablet ngħidilha issa rridek tara bil-Malti u mmur nażlha jien. Tajjeb nikteb atfal bil-Malti u li jitla ftit kemm ħaddum tarhom jitla mhux daqshekk attrajenti għaliha meta kieku ikun hemm il-karatteri li tħobb imma meqlubin għal Malti ngħidilha issa għandek 15-il minuta tara daw. Qed tifhem? Naf li qed nimponi ma bħala missier forsi qed nipprova nigwida biex it-tifla tiegħi tkun bilingwi, qed tifhem? Imma l-fatt li m'għandix materjal tgħid li m'hemm xi ħaġa m'hemmx fond sul-fenek, iva hemm fond sul-fenek u għandi rispett kbir lejn min ħoloq dawn il-karattri, ma hemm ftit u xi drabi mhux daqshekk attrajenti meta tqabbilhom mal-materjal li hemm. Li qed tiftaħ li għajnej għalija David li jiena qatt ma ħsib dwarha u qed naħseb dwarha issa intu tkellimni inti, li jiena li ngħix barra għax jiena ngħix Nairobi l-Kenja u għandi tifel ta' sentej, kważi nħossni fl-istess sitwazzjoni tiegħek li inti tgħix f'Malta. Ħlief li t-tifel m'għandux exposure. Għalkemm anke dik qed tonqos issa milli qed naraw skont iċ-ċensiment, għandek kwart ta' tfal ma jitkellmux bil-Malti. Jiġifieri jista' diġà kienet realtà u qed issir ikbar ta' tfal li qabel konna ngħidulhom tal-Pepe, issa m'għadux il-każ li qed nitkellmu fuq tal-Pepe, qed nitkellmu fuq numru jikber dejjem iżjed ta' tfal li jitkellmu biss bl-Ingliż. U tista' tkun il-punt li rid nagħmel li tista' tkun esposta lija biss anke bħala Malti f'Malta. U inta tiġibni fija li r-riżorsi li għandek int huma kważi mhux daqstant ħafna iktar minn tiegħi li okej Malta niġi Malta nixtri kotba bil-Malti imma l-bqija ħanfittex cartoons jew riżorsi għat-tifel. Daw kollha ċertament affarijiet li ma nafx x'taħseb inti huma ċertament nuqqas ta' viżjoni tan-nies li jiddeċiedu l-politika kulturali li jpoġġu l-budgets għar-riżorsi li jinħtieġ. Pajjiż b'lingwa żgħira bħal tagħna, fis-sens li m'hemmx fejn iddur m'għandekx l-interessi kummerċjali ta' xi ħadd li jaħdem bl-Ingliż. U jiddispjaċini li xi kultant irridu nistennew da bħal meta jkollok xi torri ħdejn il-baħar, l-ewwel tistennih jitfarrak u jaqab l-elementi u mbagħad tajt nirrestawrah. Qed tifhem meta jkun fi-stat ġifieri tal-biki. Imma nixtieqx li jiġri hekk fil-Malti, qed tifhem? Imma isa marda Maltija dinu li nirrestawraw dak li nkunu isa marda Maltija li nippruvaw mbagħad nirrestawraw dak li nkunu qridna aħna stess. Eżatt. U inti bħala qed nitkellmu fuq hekk bħala koordinatur tal-Malti fil-Junior College, ġifieri li rrid insaqsik għax ħafna letturi, ħafna liema, ħafna nies li jaħdmu fil-Malti mal-adolescenti jgħidulek kemm il-livelli sejrin l-isfel. U inti f'ċertu sens kont qed tgħidha wkoll minħabba mhux biss l-istudenti tiegħek ma qed nitkellmu fuq il-Malti fil-bqija tal-pajjiż sewwa bħala lingwa. Imma dan in-nuqqas ta' ħila fil-Malti tirrifletti wkoll bħala nuqqas akademiku iktar wuqsa fi kliem ieħor minn fejn ġej jien il-mistoqsija tiegħi hija. Hemm min jgħidlek, hemm min jista' jargumenta, il-Malti x'nambuh. Jien l-aqwa li t-tifel tiegħi jista' jistudja Oxford u mbagħad forsi jġib PhD mill-Amerika u good luck to him.
ngħidu li jinteressani hu dak it-tip ta' student jispiċċa wkoll inaqqas fil-performance akademika tiegħu anke f'affarijiet oħra jew fil-Malti biss qed isofri. X'inhu maħsibiet? Diversi studji, Karl, il-fatt li tkun bilingwu tajjeb jew iktar minn żew ikollok il-kapaċità li tħaddem aktar, tajjeb minn lingwa waħda. Xjentifikament dan tajjeb, it's proven jiġifieri illi anka psikoloġikament, anka l-mod konjettiv kif inti tipproċessa tajjeb l-informazzjoni u kif tesprimi ruħek eventwalment, dejjem għandek vantaġġ iktar ma taf lingwi, jiġifieri qed tillimita ħafna ruħek b'lingwa waħda. Sfortunatament qed niġu isna monokrom, black and white, le kulħadd l-istess, kulħadd jaħsibha l-istess, kulħadd jesprimi ruħu l-istess għax eventwalment resqin lejn il-monolingwiżmu. Pratikament, ġifiri, jaħasra għanna dar-regal sabiħ, jgħajdu l-għek, mod sempliċ, dar-regal sabiħ li ħana bilingwi, jew aktar minn bilingwi, maħnix nibżaw għalija u kifet tissuġġerixxi inti bil-mistoqsija tiegħek iva, hemm dawn il-vantaġġi. U mhux se noqgħod nipprova nkun patriottiku għalkemm xi drabi m'hemm xejn ħażin, imma il-fatt li għandek il-lingwa nazzjonali ta' pajjiżek tagħmlek ukoll tagħmlek aktar kburi bl-identità tiegħek li inti m'intix bħall-oħrajn iżda inti differenti u kburi bid-diversità li qed toffri li aħna ngħidu l-Unjoni Ewropea pereżempju suppost tiċċelebra id-diversità. Issa jekk qed nersqu lejn il-lingwi l-kbar biss u kulħadd ħajitkellem bihom qed immorru fid-direzzjoni opposta ta' dak li qegħdin ngħidu. Ġifri, ċertament nemmen li hemm vantaġġi kbar li ma' żmien jistgħu jintilfu jekk ma noqgħodux attenti. Vantaġġ sabiħ poetiku immens li semmili fl-aħħar poddata li għamilt ta' qablek ġifieri ma' John Aquilina l-poeta, għalli meta aħna konna nieħdu l-Malti mit-televiżjoni li kien dak l-ewwel tarġa fil-lingwa Taljana, imma il-ġenerazzjoni tagħna kellha pajjiż ieħor, post ieħor, x'imkien ieħor fid-dinja fejn tista' tħossok familjari. Meta l-Ingliż ma jtikx dik għax l-Ingliż issa tant huwa kull imkien, billi titkellem u tħarbex bl-Ingliż għax laqqas maħna l-iktar profiċenti l-Ingliż, maħniex qed ngħidu artikolati fl-Ingliż, sewwa nħawdu xi ħaġa. Mhux ħajamlek iktar familjari f'Londra, f'nofs Londra, jew l-Amerika, għax huma kompletament realtajiet differenti. Anyway, il-puntu li tlifna post ieħor fejn stajna l-Italja u f'ċerta rokna tad-dinja fejn stajt tħossok iżjed. Però x'għandu jsir, David? Ġifieri inti kieku kellek tagħti 3-4 punti urġenti li l-Ministru tal-Kultura jew tal-Lingwa Nazzjonali għandu jieħu. X'tajdilhom li għandhom jagħmlu? Jiena nibda, mill-eruq nibda, diġà semmejtlek skont l-istatistika, mit-tfal jekk irridu nibżgħu għall-futur, mit-tfal irridu nibdew. Ġifieri inuk li noqgħod nagħti jiena sussidju lill-gazzetti ma nafx kemm €1,000 biex itejbu l-Malti jekk gazzetti ftit nies qed jużawhom u qed jaqrawhom. Tajjeb nindirizzaw, channel nindirizzaw ir-riżorsi tagħna fejn għandna nindirizzawhom. Nerġa' ngħidha u mhux se nieqaf ngħidha, jekk ikollna iktar preżenza diġitali tal-Malti online u anke fejn jidħlu l-affarijiet li jagħtu gost lit-tfal ma tix tassoċjah mat-tagħlim tal-iskola il-Malti tajjeb għax inkella tissogra li jkun hawn min jobodu. Jekk ngħidu speċifikament cartoons, shows. Jiena iva, mingħajr problema ta' xejn, ngħid li jkun hemm anke materjal li jħobbu l-tfal tagħna imma meqlub għall-Malti. Kif meta konna żgħar jiena u inti kellna materjal li nħobbu meqlub kollu għat-Taljan. Għax dak konna naraw. Ma niġu lura l-punt ta' qabel li r-riżorsi li kellha l-Italja u li anke issa milli nisma' minn hawnhekk ma naqbadx il-televiżjoni Taljana, però jidher li anke hemmhekk il-livelli sejrin l-isfel, però dak li kien ir-riżorsi li kien hemm aħna qatt mhu se nilħuhom. Bħalma m'għandniex ir-riżorsi tal-Ingilterra biex poġġi fil-BBC pereżempju, le? Imma għaliex Karl tipo riżorsi konna naraw jisparpaljaw l-emmulaw, tajtek eżempju, le, ġifieri riżorsi li tqabbad xi ħadd li joqgħod jeqleb,
Tajjeb, għal Malti, per eżempju, jkollok pagi indirizzati lejn dan iċ-ċentru, jena jdulu ċ-ċentru tal-Malti, li jaqbad dil-ħaġa u jiffoka fuqha, għaliex le, hemm budget allokat u hemm eluf kbar allokati kieku, le? Iċ-ċentru tal-lingwa Maltija, per eżempju, diġà hemm budget allokat għalih, jista' jaqbad biċċa minn dan il-budget u jiffoka fuq hekk. X'iktar għandu jsir? X'inhu? X'iktar għandu jsir? Kieku kellek ta' tiġix proposti oħra li għandu jsir. Speċifiċi kemm jista' jkun. Speċifiċi kemm jista' jkun. L-iskejjel pereżempju għandna ninaqdu flimkien min jgħallem il-Malti tajjeb nibdew l-Università, Dipartiment tal-Malti, il-Fakultà tal-Edukazzjoni, Università. Ninaqdu flimkien forza waħda biex naraw ukoll kif se nippreżentaw is-suġġett b'mod illi ma jkonniex nies li jqogħdu jgergru għax naqraw poeżiji ta' dwejja għax qed timponu fuqna, irridu nagħtu ħajja ġdida. Tajjeb billi ninaqdu flimkien iddiskutu modi ġodda kif għandna naslu. Qed tifhem? U nafu li. U din għax mhix issir, din ma teħtieġ xi politika ġdida, dik kull ma trid li xi ħadd laqgħakom biex tibdew tiddiskutuhom. Ifhimni Karl, imma xi drabi ikollna mhux ngħid tal-Malti tax tista' tgħid għal ħafna oqsma, qisu kulħadd fil-bozza fid-dinja ċkejkna tiegħu. U fil-comfort zone tiegħu, qed tifhem li xi drabi ma nixbdux dejjem fl-opinjoni tiegħi l-istess ħabel jew ikunu li jew sempliċiment nuqqas ta' komunikazzjoni ġieli tkun biss ta'. Jiena nemmen li għandna nitfgħu dal-messaġġ pożittiv sabiħ qed isiru ta' affarijiet ma jmurx niftiem ħażin qed isiru ħafna affarijiet u minn hawn insellem l-għalliema kollha ġifieri fis-sekondarja speċjalment li jagħmlu sagrifiċċji kbar. Tajjeb imma pereżempju għalliema fil-primarja taf inti ma jkunux speċjalizzati fil-Malti, ħafna minnhom, mhux hekk? U xi drabi hemmhekk nerġgħu mmorru lejn l-Eruq fejn hemm it-tfal, xi drabi hemmhekk ikun hemm bżonn ta' iktar gwida lill-għalliema tal-primarja, iktar għajnuna, qed tifhem? Għax ikun hemm min ikollu problema u stess bħala għalliem fil-Malti. Ġifieri irridu wkoll dawn. Biex nimxu ftit anke fuq, speċjalment fuq il-kitba tiegħek għax dik l-iktar ħaġa li tinteressana hawnhekk ukoll. Però l-istudenti li tgħallem inti għaliex qed jażluh il-Malti? Mingħajr ma ndurlek ħafna mal-lewża ngħidlek illi ħafna minnhom interessati li jidħlu fil-kors tal-liġi u bħala rekwiżit il-Malti fil-livell avvanzat u l-Ingliż fil-livell avvanzat biex tidħol il-kors tal-liġi ssir avukat notar. Ġifieri l-biċċa kbira meta niċċekkjaw fil-klassijiet dik l-ikbar motivazzjoni tkun, imbagħad ikollok min ħajaqbad xi direzzjoni lejn traduzzjoni, lejn interpretar, lejn tagħlim tal-Malti, ikun hemm min jażlu għax iħobb il-letteratura, għax iħobb il-lingwistika, qed tifhem? Imma l-iktar li jażluh għal din ir-raġuni pjuttost utilitarja tal-liġi. Ironikament, għax dal-għodu kont ma konċert għadux prerequisit li għal-liġi kollok il-Malti, ġifiri, inta tissejħela utilitarja, pero tafu kol titneħħa di, bħal maġġili tneħħit xi snin qabel anke għall-espedjenza politika. Ġifiri, kważi aħjar, ma nafx, u aħjar li kollok prerequisit bħal dak li jġiblek ma nafx kemm il-student biex jistudja l-Malti anke jekk forsi ma jinteresshomx. Imma milli m'għandek xejn kieku ma nafx kemm jifdal jibqgħu jiġu studenti. Kemm studenti ħaj jistudjaw. Xejn retorika, Karlo, di jiġifieri mhux hekk aħjar. U fl-aħħar mill-aħħar jien xi drabi ngħidilhom jekk ma tkunux intom li qed tistudjaw fil-livell avvanzat. Min se jistudjah, min se jagħti kasu, min se joqgħod attent kif jiktbu, min se jaqra l-letteratura. Xi drabi Karl ngħidilhom sfortunatament li jekk qed naqraw romanz għall-argument bħalissa naqraw ħelsien, sfortunatament dan ikun l-aħħar romanz li jkunu qraw f'ħajjithom daw. Għax ħafna nies kif nafu f'Malta ma jaqrawx u r-romanz li jkunu qraw l-aħħar ikun dak li jagħmlu l-aħħar l-iskola.
Ara kemmi drammatika u importanti l-impressjoni li tagħti l-edukazzjoni f'dawk is-snin li jekk taf li dan ħajkun l-aħħar romanz tal-Malti, kemm importanti li jkun wieħed kurrenti li mhux wieħed li nkiteb 300 sena ilu. Akku, u s-sillabi allura jieħdu din il-dimensjoni vera importanti. Per eżempju, jekk inti teskludi jien naf xi poeta, jien naf teskludi l-Carmenu Vassallo, per eżempju, dawn garanzija li tul ħajjithom kollha qatt ma se jkunu semgħu minnu li qatt teżista ġifieri Carmenu Vassallo affarijiet li ġraw. Din hija parti mid-diskors dwar il-kanonu letterarju, li min jidħol, min joħroġ u min jitwarrab. Ġifieri, u jekk ikunx hemm xi raġuni speċifika għalfejn jitwarrab min jiġi mbuttat, qed tifhem. Fortunatament reġa' ddaħħal pjuttost element qawwi diversi pożijiet ta' Dunkarm, għax jien pereżempju ma nemminx illi għax għandna l-kittieba ta' bħalissa niffukaw fuqhom biss, il-kittieba ta' bħalissa għandhom pedament bnew fuq xi ħaġa, mhux ġovaku, mhux flajru qegħdin, le bnew fuq ta' qabilhom. Ġifieri tajjeb li nagħtu wkoll stampa pjuttost sħiħa tal-letteratura Maltija lill-istudenti tagħna, allura xi ħadd validissimu bħal Dunkarm tajjeb li jkun preżenti. U fil-fatt huwa preżenti fil-sillabu l-ġdid tas-sekondarja. Inti semmejt il-kanonu letterarju, qed nieħu gost għax dik kienet mistoqsija oħra li kienet f'moħħi, dik huwa hija teżi ta' riċerka tiegħek għad-dottorat, le ġifieri il-kanonu letterarju Malti. X'tista' tgħidilna? Kieku kellek it-tieni 3-4 punti prinċipali li ħarġu mir-riċerka tiegħek. X'inhuma dawn? U kif ma inti semmejt inti stess, x'inhuma l-kriterji ta' dak li jitqies bħala kanoniku u dak li mhuwiex, x'inhuma l-kriterji politiċi, ma nafx ekonomiċi li jitqiesu sabiex wieħed ikun fil-kanonu jew le. L-ewwel nett tista' tgħid li dan huwa diskors pjuttost riċenti u ġdid fejn tidħol ix-xena letterarja Maltija. Meta nitkellmu fuq Western Canon pereżempju ta' Harold Bloom kienet jitkellem fuq letteratura internazzjonali u jsemmi l-kittieba Ingliżi, Amerikani, eċetera, eċetera. Ġifieri dan li napplikaw għal din id-daqsxejn tal-gżira u din id-daqsxejn tal-letteratura hija pjuttost xi ħaġa innovattiva, u forsi kbira għal xi ħaġa daqshekk żgħira, imma għandna storja m'għandniex storja twila ovvjament daqs il-letteratura Taljana jew letteratura Ingliża, imma iva, x'inhu l-kanonu? L-ewwel qed il-kelma kanonu tfisser din il-lista uffiċjali u mhux, fis-sens illi tista' tkun fl-inkonxju tagħna. Le din il-lista. X'inhu meqjus bħala fil-letteratura jew x'mhuwiex, le ġifieri x'inhu huwa l-ktieb li jaqa' taħt anke kif nikkategorizzaw fil-libreriji fl-aħħar mill-aħħar u fl-stationeries u fil-ħwienet tal-kotba. U Karl tinnota li matul is-snin, mhux ta' ngħid sekli u da ma ħniex immorru ħafna lura aħna, matul is-snin tinnota kemm kien hawn mumenti fejn kien hemm min twarrab minn twarrab bħal Ġwan Mamo pereżempju fi żmien Professur Akulina li ma kienx iqisu ta' kwalità, imma jista' jkun hemm raġunijiet politiċi, ovvjament, tajjeb, għax kien hemm min kien favur l-Ingliżi u min kien kontra l-Ingliżi, allura jieħdu raġunijiet purament politiċi. Imbagħad ovvjament eventwalment xi ħadd bħal Ġwan Mamo l-Akkademja bdiet tinduna bil-validità tiegħu, bdiet tikteb dwaru, tagħmel konferenzi dwaru, eċetera, eċetera. Ma dik għax l-Akkademja iżjed xellugija jew saret iżjed ġdara? Naħseb it-tnej, Karlu, jista' jkun li xorta waħda jkun hemm allura raġunijiet finijiet politiċi min-naħa l-oħra. Naħseb ma tistax toħroġ minnha, le? Le, għax-xorta jibqa' l-element politiku fis-sens illi mbagħad għandek dawk li jissejħu antikanonisti. Antikanonisti huma dawk illi jixtiequ jibgħatu xejjer il-kanonu u min jemmen fih. Jgħidulek le, anzi aħjar ma jeżistix kanonu, aħjar nibgħatu xejjer il-Dunkarm u n-nies ta' qabel għax issa aħna u tipo m'għandniex bżonn passat, tipo għall-preżent li jgħod u dak li qed jinkiteb issa jgħod. Allura jiena u jien aqwa minn kulħadd. Ġieli taqra din it-tendenza. Tajja speċjalment f'kittieba li ma jkollhomx awareness kuxjenza ta' dawk li kitbu qabilhom pereżempju.
dawk huma ngħidulhom hekk l-antikanonisti, tajjeb? U l-kanonisti huma dawk li ħafna drabi dawk li qisu fuq naħa konservattiva, dawk li jippruvaw jippreservaw fil-kastana ir-romantiċi pereżempju, tajjeb? Issa jiena fit-teżi prattikament ma skoprejx l-Amerikan, ġifieri prattikament qed ngħid ejja nkunu bilanċjati billi f'dan il-miżin tagħna ikollna doża ta' tradizzjoni, tajjeb, u doża ta' kittiba kontemporani, qed tifhem, u hekk idealment għandha tkun pereżempju ġabra ta' kitbiet jew poeżiji li tkun fidej l-istudenti fl-opinjoni tiegħi. Okay, forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi, imma l-opinjoni tiegħi hija li nagħtuhom ftit toma ta' żminijiet u tal-kittieba ta' matul l-istorja xkejkna Maltija. Imma l-kwestjoni li tiġi lura għandek hija lil min ħatħalli barra, dejjem ħatqum dil-mistoqsija, ġifieri mhux biss għalik. U jinteressani mir-riċerka tiegħek x'awturi oħrajn li nafu dwarhom bħal Ġwan Mamo pereżempju, illum, jew li ma nafux dwarhom li tħallew barra u tħoss li għandhom kellhom ikunu parti mill-kanonu jew għandhom ikunu parti minn dawn il-kotba ġodda. Ifimni, ma rridx inkun bħala bniedem wieħed, għax din mhux bniedem wieħed jiddeċiedi minnu fil-kanonu u mhux, le hemm diversi fatturi u mhux xi ħadd wieħed ħajjiddeċiedi. Imma matul pereżempju is-sillabu ta' qabel semmejtu Carmelo Vassallo għal xi raġuni intesa'. Tajjeb fis-sillabu tas-sekondarja pereżempju kien hemm ktieb nista' nsemmihulek ġabra bejn ħaltejn illi insiet il-Carmelo Vassallo barra, pereżempju. Fl-opinjoni tiegħi dak kien żball. Tajjeb li mbagħad jiġu l-istudenti l-ewwel sena università x'għamilt perjodu konna nagħlem ftit. U nsemmrhom Carmelo Vassallo qatt semgħu bih. Dik kienet xokkanti għalija. Issa, illum il-ġurnata. Fil-poddata li għaddiet, pereżempju, semmejna l-Carmelo Attart. Ħafna nies qas jafu minnu Carmelo Attart. Proset, fil-fatt tkellimt fuq u sew fit-teżi u Carmelo Attart, ħafna nies ma jafux minnu. Forsi ħabba xi stigma fuq is-saħħa mentali, sfortunatament assoċjata miegħu jista' jkun. Qabel pereżempju il-kittiba nisa għal diversi raġunijiet soċjali, il-kittiba nisa dejjem kienu imwarbin, u anzi jekk kien hemm xi ħadd jipprova jazzarda jinteressa ruħu jippruvaw iwarbuh. Tajjeb. Imma kien hemm għażla konxja li min kien jgħid jippreżenta xi ġabra letterarja pereżempju bħal Aquilina ħansemmuk wieħed nistgħu ngħidulu kanonizzatur, tajjeb ġi dak li jikkanonizza. Le bdew jinkludu l-Mary Mejlaq pereżempju. U eventwalment imbagħad kien hemm nisa oħrajn imma kulħadd jaf għaliex mhix xi ħaġa ta' Malta din, mhix xi ħaġa ta' Malta biss li n-nisa ma tantx kienu mbuttati. Tajjeb, illum naraw il-maqlub. Tajjeb, illi ħafna drabi qed ikollna kittiba nisa illi jissemmew li jagħmlu suċċess ukoll. Ġifieri hemm daw it-tendenzi wkoll skont l-epoka li tkun fiha l-kanon jiġu influenzat ukoll mit-tendenzi tal-epoka. U li kieku kellek tagħti snapshot tat-tendenzi tal-lum fl-2024, kieku kellek tiddeskrivi f'sentenza jew tnej fejn tinsab il-letteratura Maltija ma' xi ħadd miċ-Ċina. Kif tippreżenta ħielu? Mhijiex faċli, Karlu, mhijiex faċli din, mhijiex faċli. Biex inkun pożittiv, naħseb iva huma prolifiċi l-kittieba, jiktbu. Issa, meta tkun fih il-moviment diffiċli tiddeskrivi x'inhu, qed tifhem, ġifieri diffiċli biex aħna x'in it-tendenza, x'aħna x'nissejħu laqas qbilna fuq x'inhu l-perjodu letterarju li qegħdin fih. Tajjeb, jekk hux naf postmodernista, jekk hux kontemporanju, jekk hux kosmopolitani, jekk qas nafu eżatt.
Qed tifhem ġifieri għalhekk diffiċli twieġeb għax isek trid toħroġ minnu l-perjodu tħares lura biex tinduna x'kien. Qed tifhem? Ejja ngħidu illi kien hemm mument fejn kien hemm dawn ishom ċaċet, tajjeb, għandek ir-romantiċiżmu, mbagħad is-soċjorealiżmu, mbagħad il-moderniżmu, mbagħad il-kittieba ta' wara s-sittinijiet, tajjeb, postmodernisti, kontemporani. Fl-opinjoni tiegħi ġifieri għal min iħobb jaqra hawn xalata. Le u fl-opinjoni tiegħi hawn kwalità letterarja wkoll. Ejja ngħidu fejn insabu. Ma nafx eżattament x'qed timplika bil-mistoqsija fejn insabu, f'liema sens. Jekk ħadd iddeskri nifhem il-punt tiegħek li huwa diffiċli tgħid meta qiegħed fil-mewġa biex tara kemm għolja l-mewġa jew x'tip ta' mewġa hi. Dik nifhimha. U naħseb biex inkunu anzi ġusti, ġifieri kważi l-mistoqsija ħanieqaf instaqsija għaliex anke biex inkun ġust lejk inti parti minnha mhux biss għax qed tgħixha imma x'tikteb u inti awtur inti stess. U nixtieq li nimxu ftit fuq il-kitbiet tiegħek għax naħseb għamilna daqsxejn ta' ġustizzja miegħek li tkellimna fuq il-kitba u l-lingwa u marna xejn fuq ix-xogħol tiegħek. Inti fi spazju ta' ftit iżjed minn 10 snin, forsi 12 sena, ħriġt 12 ktieb. U bdejt tippubblika mill-2011, ġifieri l-aħħar ktieb tiegħek li ħareġ fl-2022 jidhirli jekk minn żbaljat ma naħħarġux iżjed. Ġifieri x'wassal għal din l-isbroff f'dawn l-aħħar deċenju u ftit fuqhom? Il-fatt li kont qed nistudja iktar iffukani. F'liema sens. Naħseb jiena li kelli bidla personali fix-xogħol, tajjeb meta bdejt naħdem hawn, kelli bidla fejn jidħol studju. L-istudju ġifieri ħaġa tal-għaġeb, Karl, xi drabi iktar ma jkollok affarijiet tagħmel iktar tivvinta xogħol. Il-moħħ xi drabi jaħdem hekk. U waqt li qed nistudja ħaġa tal-għaġeb iktar kont qed nikteb ukoll. U meta waqaft mill-PhD, meta lestejta u kelli iktar ħin, u mbagħad kont qisni ħadd ir-rankatura għax moħħi kien għaddej bir-rankatura tal-istudju u komplejt nikteb. Ġifieri hija xi ħaġa wkoll il-nota fija isek ma tistax twaqqafha imbagħad. U jekk twaqqafha isek tagħmel xi tip ta' ħsara. Allura sar bżonn li nkun attiv dak il-mod ukoll. Interessanti. Dal-istess mod kif jaħdem anka ġisimna fiżiku, le ġifieri hemm min jgħidlek li malli beda jagħmel eżerċizzju rrid jagħmel iżjed u mbagħad jispiċċa iktar produttiv u iktar u l-istess naħseb il-kitba ġib iktar. Kemm ġib l-oħra le. Darba Trevor Zara smajtu jgħid xi ħaġa fuq bħal met ngħidu illi ma jistax jieqaf. Prattikament Trevor Zara milux stidinni ħara ġibni kellem l-istudenti għax jgħid fis-sillabu tagħna tal-avvanzat u għalilhom pereżempju jagħmel eżerċizzju kuljum kull filgħodu jikteb. Għalilhom flok immur jogging jien kull filgħodu rid nikteb anke jekk imbagħad il-karta naqbadha nagħmilha ballun u narmiha. Tifhem imma huwa eżerċizzju mentali. U xi drabi dak li jikteb imbagħad jipproduċih f'novella pereżempju. U inti x'inhuma l-eżerċizzji tiegħek biex tikteb? L-eżerċizzji ritwal. Tal-kitba. Jiena l-eżerċizzji tiegħi ritwal ħafna drabi bil-lejl naħseb f'xi ħaġa, naħseb f'xi idea. Issa jiena Karl jiena jaffaxxinani ħafna la semmejt il-Trevor Zara jaffaxxinani ħafna r-realiżmu maġiku. Okay, ġifieri titlaq mir-realtà ma mbagħad iddaħħal elementi li mhumiex reali, li huma ngħidulhom hekk maġiċi. F'Ġganti pereżempju huwa case in point li jitlaq mir-realtà mbagħad imur f'din id-dinja fantastika mbagħad jerġa' lura fir-realtà. U allura noqgħod il-ħolm tiegħi letteralment il-ħolm xi drabi nħallih jaħdem fuq b'dan il-mod u xi drabi titwilet xi idea, imbagħad nibda nħarbex xi ħaġa xi punti biex inżomma għax xi drabi ħsieb jaħrablek jekk ma tikteb xejn. Imbagħad innutajt fija, di dal-aħħar innutajta, nagħmel storja qisu ta' xi 5000 kelma,
Għamil żmien nagħmel żball u noqgħod nurija l-ħaddieħor meta tkun għadha wisq nejja wisq krud, tajjeb, u ħaddieħor jgħidli x'se nagħmel biha di, naqa' ta' storja, fimt? Imbagħad tallimt ma' żmien li niżviluppa u nkabbarha. Tifhem ġieli dak huwa qisu ir-ritwal li mingħajr ma naf qed ngħaddi minnu. Ġifri, iżek tikteb novella li mbagħad tista' tespandi, pereżempju, f'romanzi. Ikolli abbozz prattikament mingħajr ma ninduna, ikolli abbozz ta' xi ħaġa kbar. U semmejt ġganti jevoka ftit ukoll kumment, osservazzjoni pjuttost attwali kurrenti dwar dak li qed jiġri f'Malta bil-bini u bil-isfreġju fejn ma laqas fadal siġra jew raqa' ħadra. Però huwa wkoll ktieb li ma nafx hux qed naqra sew, ma għandu ħajta nostalġika għal Malta tal-passat fejn isu innoċenti. Kif torbot, ma nafx, l-għonetek u xed naqra sew, pero kif torbot din l-innoċenza, din il-vizjoni ta' passat anka preistoriku sabiħ jek tristajtek li forsi ma tikkombaċax ma għalaqqas ma' realtà ta' dak iż-żmien, ma dak li għaddejjin minnu llum li huwa blaħsieb ta' xejn amorali kważi fil-diżastru li qed inħaffru madwarna. Iva, l-ewwel nett Karl jien minħadd biex ngħidlek kif għandek taqrah u jekk xi taqrah sew, anzi nħu pjaċir nisma' l-interpretazzjonijiet. Iva, jien l-ewwel nett laqas kont ma speċifikajt qatt li qed nitkellem fuq Malta. Orajt ġivi dik qatt attent li anke jekk tiftħu tara għandu mappa imbinġija minn ħabiba tiegħi, għandha mappa stil tal-kotba ta' Tolkien pereżempju, lek kif tiftħu. Mhijiex formata Malta, imma ovvjament array Malti qed jaqra ktieb miktub bil-Malti ħajossoċja kollox ma' Malta u jagħmel sew wara kollox jiena kittib Malti. U x'hekk. Jiena ħloq storja fejn mort kontra l-idea li l-ġganti huma kreaturi malizzjużi, kattivi, slavaċ, ignoranti, kif ġieli issir fit-tradizzjonijiet oħrajn. Anzi, meta laqajthom mal-bniedem, il-bniedem der egoist ħafna, il-bniedem rid kollox għalih, ma rridx jaqsam ir-riżorsi tal-gżira ma' sidien il-gżira, sidien il-gżira kienu l-ġganti. Tifhem u bl-egoizmu tiegħu spiċċa ħarbat l-ekosistema kollha u spiċċa eret il-ġganti. Tifhem? Ovvjament ispirajt ruħi mit-tempji megalitiċi, kont kreattiv, provajt pereżempju l-kartrazz u għamilthom mod kif kienu jilagħbu tfal tal-ġganti bihom billi jitfgħu daw il-blalen kbar tal-ġebel fihom, jisom qed jilagħbu bowling. Ġifieri użajt l-affarijiet li tatni Malta u l-istorja tagħha ma rġajt ħloqthom irrakkuntajthom mill-ġdid. Imma eventwalment in-nies meta they take over, meta jiddominaw huma, imbagħad ma jkollhomx paċi bejniethom jibnu daw it-torrijiet bil-injam u l-injam iġibu għax jeqirdu l-foresta kollha, xi ħaġa li kienet sagra għal-ġganti ma kinux jeqirdu siġra waħda għal-ġganti, daw jibnu t-torrijiet tal-injam u jispiċċaw biex jiġġieldu bejniethom il-bnedmin. Ġifieri hemm dan l-element ta' autodistruzzjoni ta' nuqqas ta' intelligenza tal-iktar annimali intelligenti suppost. Insomma, prej wieħed u ieħor dik kienet l-istorja u kif qatt inti iva hija ispirata mill-ġrajiet kurrenti minn dak li qegħdin ngħixu bħalissa. U naħseb il-mistoqsija tiegħi ma taħsibx li qed tkun daqsxejn forsi ftit naiv illi taħseb li kien hemm xi ġenerazzjoni aħjar jew iktar blissful milli hija tal-lum, mhux m'intix qed tuża forsi wisq il-lenti ta' xi ħadd li qed jara l-ġenerazzjoni tiegħu being taken over minn ġenerazzjonijiet ġodda. Ma taqbilx miegħi Karli li kien hawn ġenerazzjonijiet illi forsi naf li ma kienu limitati mill-avvanzi xjentifiċi li ma kellhomx avvanzi ma kienx hemm progress industrijali, eċetera, eċetera, imma ma taħsibx li kien hawn ġenerazzjoni li kienu iktar jgħixu qrib u f'sintonija u f'armonija man-natura.
Jista' jkun, però ċert li kien hemm ukoll kwistjonijiet oħrajn li ta' inġustizzja, ta' nuqqas ugwaljanza. Li xort ġifieri li rrid ngħid jien huwa tista' toħroġ forsi kien hemm ma nafx kienet kuxjenza ekoloġika, ġifieri meta tara speċjalment ċivilizzazzjonijiet oħrajn u mill-ftit li naraw fil-fadal preistoriku f'Malta jidher li kien hemm dak li qed talludi għalih inti. Però ċertament kien hemm affarijiet oħrajn li setgħu jagħmlulek dik il-ħajja nfern xorta waħda, le? Ġifieri jekk kont skjaf ma naħsibx li ħatejt għadi ġenerazzjoni aħjar. Nista' naħrab minna Karl taf kif billi ngħidlek jiena ħloqt speċi oħra ġganti li mhumiex bnedmin. Kont naf li se tgħidli hekk, ġifieri dik għaddek. Li huma jirrappreżentaw dak li huwa ideali, dak li huwa idilliku prattikament. Mhux il-bniedem, il-bniedem tipo naqbel miegħek li dejjem hemm nawwar kienu dejjem kellu dan id-dudu li jitkellem fuq il-verfriġġieri li qed inawru minn ġewwa. Naħseb ma nafx xed naqrak sew ma li qed jinkwetak inti llum huwa illi fis-soċjetà tal-lum jidher li hemm tant rata ta' żvilupp jew erda massiva fl-istess ħin għaliex nistgħu għax għandna teknoloġija, għaliex għandna minoranza ta' żviluppaturi li għandhom iżjed flus minn qabel fost l-oħrajn jekk nitkellmu fuq id-diżastru ekoloġiku u ta' kostruzzjoni. Illum għandek rata ta' distruzzjoni li qatt ma seta' jkollok qabel għax ma kellekx il-makkinarju, ma kellekx dak it-tip ta' flus, anke l-ħasil ta' flus, ir-rata ta' ħasil ta' flus li għaddejja illi tagħmilha possibbli. U allura naħseb għandek punt hemmhekk li maħniex fl-aqwa żmien. Ekku. Inti għandek tip l-aħħar ktib li ħriġt fil-fatt huwa traduzzjoni ta' ktib li bil-Malti semmejtu Fake ta' Veru. Fake ta' Veru interessanti, ktib attwali ħafna li naħseb jindirizza l-adolescenti le. Iva, adolescenti u kbar ukoll. U anke l-kbar. Li kif naqra jien huwa manwal ta' kif tinnavika fl-era tal-fake news. Era anke deskritta bħala post-truth fejn frankament laqqas nistgħu nkunu ċerti li qed naqblu jew qed nevalwaw dik li l-verità. Ġifieri l-verità ssir xi ħaġa li laqqas nistgħu naqblu dwarha. Għaliex ħassejt il-bżonn li titraduċi dan il-ktieb? L-ewwel nett ekku naħseb huwa topiku attwali s-suġġett, le pereżempju jiena f'TikTok tara ż-żgħar u l-kbar iqallbu l-videos u xi drabi jkun hemm minnhom tal-videos li jkunu imbabsin jew maħluqin totalment. Ġieli anke minħabba xi aġenda politika jew fi gwerra pereżempju, ġieli laqqas jindunaw li jkunu qed jaraw logħba video game li flok ikun fil-materjali, ġifieri rridu noqogħdu ferm attenti u ritratti manipulati u informazzjoni li ġieli anke żgħar isibu fuq l-internet u xi drabi għax tkun miktuba jaħsbu li hija bil-fors Vanġelu. Biex inwieġbek propjament Karl ħankun sinċir miegħek il-pubblikatur rasaq fuq u qal li biex nagħmel traduzzjoni. Ġifieri ma kienx hemm mument fejn ħassejt li rrid naqbad da suġġett. U għall-bidu inqermijak qatt jista' jkun xi naqa' boring da suġġett imma mbagħad biex nagħmel naqa' reklam imma verità qed ngħid il-ktieb tant kemm inkitbu u minn għamel illustrazzjonijiet għamilhom b'mod attrajenti illi jiena u l-pubblikatur jista' jgħidlek dan verament ħadd gost naqrah u neqilbu għal-Malti. Ġifieri irnexxielhom jippreżentaw suġġett li huwa daqsxejn riġidu, forsi naqa' akademiku, irnexxielhom jippreżentaw u jagħmluh suġġett interessantissimu. Ħassra li ma nistgħux nuru naqa' stampi tiegħu insomma dak li jkun jista' jfittxu online, imma anke minn binġieħ verament għamel biċċa xogħol sabiħa ħafna. Assolutament, m'għandu jkun hemm l-ebda apoloġija li qed nagħmlu riklam għal dan il-ktieb għax huwa ktieb. U kif għedna l-iskop li tagħmlu attrajenti għax l-adolescenti jkollhom bżonn xi ħaġa li tixbidhom,
Din hija xi ħaġa oħra għal min jikteb illum u speċjalment jekk tikteb għall-adolescenti imma anke l-kbar. Sfortunatament, Karl, din l-kbar ukoll ġi anke aħna nkunu vittma tagħha. Meta jkollok il-mobile fuq naħa u ktib fuq oħra ħafna drabi dak li jkun jaqbad il-mobile għax huwa aktar attrajenti. Li din hija wkoll kriżi tal-ktieb bħalissa. Qabel kif nafu aħna ma kienx hemm ħafna kompetizzjoni għal ktieb, pereżempju fi żmien meta r-romanz kien jinqara ferm kien tant popolari li dak li jkun kien jagħmel binge reading prattikament tar-romanzi illum il-ġurnata anke dik qed tbagħti hu. Anke dik, mhux qed nitkellem fuq il-Malti, issa nitkellem fuq il-qari. Però biex niġu lura għas-suġġett ta' dan il-ktieb, il-fake news. X'inhu huma l-implikazzjonijiet issa bħala awtur? Inti intlabt mill-pubblikatur biex titraduċih, però inti wkoll awtur u ħassib u espert tal-lingwa. X'inhu huma l-implikazzjonijiet tad-demokrazija tagħna? Jekk laqqas nistgħu naqblu dwar jew ma tfadlilna l-kapaċità li nifhmu x'inhi l-verità. Iva, Karl, din hija mistoqsija li tqabbadni l-bart, ma xina ikolli żgħar nsejħulhom żgħażagħ żgħar qudiemi, aħna jkollna żgħażagħ ta' 16-17 li l-lum il-ġurnata jivvutaw ukoll. Fortunatament nagħllem il-poeżiji politiċi ta' Oliver Frigieri, allura jkollna ħafna mumenti fejn nitkellmu fuq il-politika, anke l-politika partiġana. Ġifieri Oliver Frigieri minkejja li m'għadux magħna għadu qed jagħmel il-ġid. Tajjeb, u jkolli diversi momenti fejn ninnutaw il-żbalji li Frigieri tkellem fuqhom fit-tmeninijiet pereżempju, meta kiteb dal-poeżiji, sfortunatament għadhom preżenti aktar minn 40 sena wara, ta' nies illi xi drabi jinġarru minn xi wħud minn ftit illi għandhom interessi ulterjuri, interessi partiġani, interessi biex huma ikunu fil-poter u jinqdew biss bil-massa sempliċement f'dakinhar tal-elezzjoni għax għandhom bżonn il-vot tagħha. Ġifieri biex nabbina ġifieri dal-ktieb fake over l-oriġinali jekk jismu, fake ta' vera traduzzjoni. Mal-poeżiji ta' Frigieri, Frigieri wkoll jipprova jiftaħ l-għajnejn, jaħsel lil Malta nitkellmu fuq il-katarsi. Fil-poeżija jaħsel lil Malta, jixtieq tereq lil Malta letteralment għandu poeżija jisimha lil Malta fejn jixtieq tereq biex titla' nadifa. Poeżija oħra saħansitra jixtieq li imutu n-nies illi ħajibqgħu b'mentalità antikwata, partiġjana li qed jagħmlu ħafna ħsara mhux biss lilhom imma anke lill-pajjiż b'mod ġeneriku. Ġifieri kif nistgħu nwiġbek aħjar. L-istudenti nippruvaw mhux jien ta' nagħallimhom nitalmu flimkien ngħidu hekk. Jiena u l-istudenti nippruvaw nitalmu flimkien kif narfu nevalwaw l-informazzjoni billi nisimgħu żewġ naħat, mhux qampina waħda. Tajjeb, billi narfu min huma dawk li qed jippruvaw jingannawna fil-ktieb jissejħu il-pup u Pinokki jissejħu. Le il-pup u Pinokki daw li kontinwament jippruvaw jingannawna billi jtuna biċċa żgħira mill-verità, billi ma jsemmux kollox, għax għandhom motivazzjonijiet tagħhom. Tajjeb, u l-aġenda tagħhom ma tkunx lil pajjiż, ikun l-ewwel imma li jpoġġu l-partit jew saħansitra lilhom infushom l-ewwel. Tifhem? Jien nammetti ġifieri anke jien kemm il-darba blajt il-lixka kont mazzun u hemm min xi ħadd illi ħsibtu qiegħed hemm jitkellem għal ġid tal-pajjiż imma mbagħad eventwalment l-istorja turik li ma kienx hekk. Semmejt l-Oliver Frigieri għandek ktieb għat-tfal li huwa ċarament ispirat minnu jekk mhux dwaru l-ikbar għalliem. Tista' tgħidilna ftit ukoll għaliex ktibt dan il-ktieb u x'kien il-kontribut li provajt tagħti fil-konfront ta' Oliver? Iva, l-ewwel nitteħem ma jissemmix ċarutont li huwa Oliver Frigieri il-protagonista, huwa dan l-alliem anzjan li jiġbor grupp ta' tfal flimkien u dal-grupp ta' tfal li qed jipprova jgħallimhom naqashomhom u iżu skola tan-nuna speċi ta' ġifieri mhux strettament Oliver għax qatt ma kellu skola tan-nuna, imma jgħallimhom il-poeżija, jgħallimhom il-kitba, eċetera, eċetera, imbagħad jiġi dal-insett f'nofshom dan l-insett xkejken
illi salvaħ Oliver. U din ispirata minn storja li qalli hu fuq stess li kien salva dan id-dudu u meta joħorġu fil-bitħa fil-ktejjeb tiegħi, dan l-insett jixal. Dan l-insett jixal u jtir. Kien musbiħ il-lejl. Tajjeb, u prattikament kien il-mod kif qalilhom grazzi lil dawn it-tfal tal-li salvaw il dan l-insett. Ġifri hemm l-imħabba lejn in-natura, lejn kreaturi iżgħar minna, vulnerabbli, tajjeb. U fl-istess ħin qed toħroġ anke l-imħabba Oliver Friġġieli lejn it-tfal, lejn l-istudenti tiegħu, lejn in-natura li toħroġ fil-poeżija. U l-akbar għalliem fiha dawn it-tlet tifsiriet. Tajjeb, tista' taħseb li qed nitkellem fuq Oliver, tista' taħseb li nitkellem fuq Alla li Oliver tant jitkellem fuq fil-poeżiji tiegħu li huwa l-ħallieq, imma fl-istess ħin jiena rritta li l-akbar għalliem ikun dak l-insett li jixal. Ok, dak l-insett xkejken li jixal, ġifieri ħafna drabi nsiba fil-litteraturi di l-ewwel semmina l-Tolkien. Li tipprova li żar wieħed tagħmlu l-iktar wieħed importanti eventwalment fl-aħħar, li żar karattru. Ġifieri huwa dwar Oliver u mhuwiex dwar Oliver il-ktieb, imma ispirat u dedikat ukoll lilu. Għax għalik Oliver kien ispirazzjoni wkoll, Iva, ċertament. Oliver kien ispirazzjoni, kien għallim tiegħi, jew nista' ngħid kien l-akbar għallim tiegħi, u mhux biss tal-Malti u letteratura ma naħseb ukoll tal-ħajja. Tajb huwa nitgħallem għax ħallilna biżibilji ta' materjal x'naqraw u sallum għadni nitgħallem. U nieħu pjaċir nagħllem kif għadtlek il-poeżiji tiegħu lill-istudenti wkoll. U apparti Oliver, inti li studjajt il-kanonu, min huma l-iktar awturi li jogħġbuk, jinteressawk, li jispirawk? Fuq Malta nitkellmu jew? Li trid, it-tnej, ovvjament, inti studjajt il-Malti, allora interessat inkun naf aktar minn hekk, però anke internazzjonali. Għax internazzjonali jkun hemm dawn li jqilbu lej fantażija le jien naf, pereżempju Ishiguro qrajt The Buried Giant u ġobni ħafna tiegħu, semmejt il-Tolkien, insomma ma dawk il-barranin. Maltin semmejt il-Trevor Zara li nsellimlu minn hawnhekk li jaffaxxinani il-mod kif jikteb il-Malti tiegħu. Jiena fan kbir tal-Malti ta' Trevor Zara li sfortunatament Karl skużani ma rridx ngħid sfortunatament. Li mhux kulħadd iħobb dak it-tip ta' Malti jiena ngħidu hekk meta jikteb. Min jgħidlek ħanuża l-Malti li jintuża fi triq, issa jien personalment nemmen ħafna fil-lingwa letterarja. Tajjeb, ġifieri Malti ħarir iktar elevat. Tajjeb mhux il-Malti kollokjali. Jiena dik skola ta' ħsieb, ġifieri ħobni u obodni hekk naħseb li tuża Malti iktar mirqum u Trevor Zara jgħallimna ħafna f'dik il-ħaġa. Apparti li jgħallimni wkoll fejn jidħol ir-realiżmu maġiku, l-kreattività non-stop ma tiqaf qatt tiegħu. Imma mbagħad il-kittieba li kulħadd isemmi kontemporani li nitgħallem minnhom ukoll pereżempju jiena jogħġobni ħafna Alex Vellagera. Nkun qed nistenna r-romanzi tiegħu ngħidlek il-vera li jsejrhom daqsxejn ma jiġu. Ilhom ma jħorġu. Jalla jtina xi ħaġa. Kieku nkelli nsemmi dak l-iktar kontemporanju naħseb Alex. Fuq qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed naħdem għax l-ewwel semmejt xi ħaġa li apprezzajt għax ma kontx konxu minnha xi drabi ħadd ieħor jurik. Illi jiena nħobb naqbeż minn ġeneru għal ieħor, qed naħdem fuq xi ħaġa totalment differenti, qed naħdem fuq romanza l-kbar li għandu xeħta spiritwali, jisu naqgħa teoloġika spiritwali jiena ngħidu hekk. Imma somehow b'xi mod hija ċorta fid-dinja tal-realiżmu maġiku. Hemm il-fantażija mħalta mat-teoloġija. Żewġ ingredjenti li s-soltu ma tantx jitħaltu naħseb. Fida romanz li qed tikkonkludih? Hija tant pubblikatur u ovvjament fadallu għax jien tlabt li jkun hemm editur u nixtieq li l-editur itini xeba tajba ħalli l-prodott ikun aħjar. Mela nħarsu bil-qoddim lej dan ix-xogħol. Nittama nimmaġina fix-xogħol li ġejjin. Nawguralek. Grazzi ħafna David, ħadd gost ħafna b'din id-diskussjoni fej tħallna anke f'temi importantissimi tal-lingwa, il-letteratura u d-demokrazija. Nirringrazzjak ħafna tal-ħin li qattajt magħna.
Grazzi u proset tal-ħidma tiegħek, Karl. Grazzi. Grazzi wkoll lil Claire Azzopardi li tgħinni ħafna kull ġimgħa bir-riċerka tal-programm u grazzi lis-semmija tagħna li ħallulna il-mistoqsijiet, il-kummenti fuq it-Twitter, il-Facebook u l-YouTube ta' Penn Malta ħalli nkunu nafu x'inhuma l-ħsibijiet tagħkom u komplu seguna nhar ta' tlieta b'episodju ġdid ta' Antenni Suspettużi, poddati mal-awturi ta' żmienna. Niltaqgħu